tlesta x-xogħol ta' restawr fuq il-faċċata u l-kampnar tal-Knisja ta' San Giuseppe f'Santa Venera b'investiment ta' 59,000 euro. Ix-xogħlijiet saru mid-Direttorat tar-Restawr permezz tal-iskema ta' restawr maħruġa lill-Kunsilli Lokali. Peress li l-Knisja bi-stil neoklassiku tinsab fi triq traffikuża, it-ħaħen tal-karozzi u tniġġis tal-arja iffurmaw oxra sewda fuq il-gwarniċi fost oħrajn, kif ukoll il-kampnar kellu ħsara b'ġebel nieqes fil-parti ta' fuq u bil-balavostri immerbrin. Il-perit inkarigata minn dan ir-restawr Jean Frendo spjegat li saru diversi proċessi għat-tindif tal-faċċata fejn kien sfida sabiex titnaddaf mingħajr ma ssir ħsara. Użajna impakki b'kimika apposta li daw kienu f'kuntatt mal-ġebla għal perjodu ta' ħin biex bekk kienu qed jassorbu il-ħmieġ u bekk il-ġebla tnatfet mingħajr ma tlifna mill-materjal oriġinali. Bdilna wkoll il-balavostri tal-kampnar u anka xi ġebel immermer u bdilna wkoll is-salib għax is-salib li sibna kien wieħed tal-konkrit u mhux dak oriġinali. Fiż-żjara l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li dawn il-proġetti qed isiru biftehim mal-Kunsilli Lokali u faħar lill-Kunsill Lokali li qed jieħdu dawn ix-xorta ta' inizjattivi. Il-Ministru Herrera ħabbar li l-Ministeru tiegħu qed jaħdem fuq skema oħra ta' din ix-xorta u ser titnieda dal-waqt sabiex ikunu jistgħu jsiru aktar proġetti ta' restawr ta' dan it-tip. Intant ir-rettur tal-Knisja wera s-sodisfazzjon li l-Knisja gawdiet minn dan l-investiment. Grat ħafna u għannom tal-Knisja u d-Dar San Giuseppe nixtieq ringrazzja bażikament lill-Gvern li attivament ħassib li din il-xogħol da' restawr isir vera tajjeb. Grazzi immens ta' da kollu. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Santa Venera Stephen Sultana irringrazzja lid-Direttorat tax-xogħol u l-Ministeru tal-li ħadu ħsieb ir-restawr ta' din l-ikona f'Santa Venera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.